Mill-parroċċa tal-Isla sewa sew mill-oratorju tal-Kurċifiss fejn tinżamm ix-xbija mirakoluża ta' Ġesu Redentur, illum f'jum id-Duluri ser nikkonkludu dawn ix-xandiriet li lna nagħmluhom tul medda ta' 3 ġimgħat. Ser ikompli bil-ħsibijiet fuq ir-Randan u propju wkoll fuq dan il-jum il-Kanonku Arċipriet Fader Robin Camilleri, l-Arċipriet propju ta' din il-parroċċa. Jibda billi imexxi it-talba tal-Kurunella ta' Ħnina Divina u mbagħad ikompli bil-ħsieb tiegħu għal dan iż-żmien ta' Randan. Meta inti mid Ġesu minnek tnislet il-ħajja għall-umanità u nfetaħ baħar ta' ħnina għad-dinja kollha. O għajn tal-ħajja, ħnina divina, imla id-dinja kollha u ferra lilek innifsek fuqna. O demm u ilma li ħriġt mill-qalb ta' Ġesu bħala għajn ta' ħnina lina jinnafda fik. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Jiena nemmen f'Alla il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, u f'Ġesu Kristu Iben wieħed Sidna li kien ikkonċeput mill-Ispirtu Santu, twilet minn Marija Verġni, bata taħt il-ħaq ta' Ponzu Pilatu, salbuh, mietu difnuh. Mat-tielet jum qam minn bejn l-imwiet, tela fis-smawiet, qiegħed in-naħa tal-lemin tal-Missier li jista' kollox. Minn hemm għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Nemmen fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-qaddisin, fil-maħfra ta' dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' dejjem. Amen. Missier Eterni noffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija għadnu bit-tana u tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Eterni noffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija għadnu bit-tana u dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu
ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern jien noffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu bit-pattija għad-nubit tagħna u dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern jien noffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu bit-pattija għad-nubit tagħna u dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern jien noffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu bit-pattija għad-nubit tagħna u dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern jien noffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu bit-pattija għad-nubit tagħna u dawk tad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali ħenna lina u għad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali ħenna lina u għad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali ħenna lina u għad-dinja kollha. Amen. Talba lil Ġesu ħanin. O Ġesu ħanin, aħna nemnu fik u nafdaw fik. Ejna għaliex aħna dajfa u blaħila. Għatina grazzja li nwasluk l-bnedmin kollha biex jarfuk u jħobbuk. U jkollna l-fiduċja fil-kobor blaqis ta' mħabtek. Sabiex inkunu nistgħu niġġieldu kontra l-ħażen
li hemm fina u fid-dinja kollha, għall-glorja tiegħek u għas-salvazzjoni tagħna. Issa nitolbu t-talba ħut il-eżis li Ġesu Redentur. U għatwajjeb u ħanin Ġesu Redentur tagħna fid-dej tal-bnedmin. Hawn ninsabu mixħutin quddiemek, bl-umiltà kollha narfu l-miżerji tagħna. U bħal u għal dnubiet nistqar li ma jistħoqlix li nkun mismuħ minnek. Imma b'qalbna niedma aħna nemnu li inti tejna kif tagħmel ma' midinbin oħra. Kbira hija x-xewqa tagħna o Ġesu Redentur li inti tieqaf magħna fil-bżonnijiet kollha li ninsabu fihom bħalissa. Nitolbuk għal Malta u għal Għawdex sabiex mulej nissaffew minn din l-epidemija. Meta nġibu qudiem għajnejna li inti li ben Alla, nemnu li inti tista' kollox u li tista' tgħinna. U meta narawk mobbi bis-salib, nagħmlu l-kuraġġ għax niftakru kemm inti tħobbna. Imma fuq kollox aħna ngħidu bħalma inti qed lill-Missier ikun li trid int. Grazzi Sinjur Alla u aħfilli Sinjur Alla. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smewit. Ħenjin ta' qalbhom ħelwa għax huma jkollhom wirthom l-art. Ħenjin l-imnikta għax huma jkunu mfarġa. Ħenjin dawk li huma bil-ġuħu l-għaċċa l-ġustizzja għax huma jkunu mxebbejn. Ħenjin dawk li jħennu għax huma jsibu ħniena. Ħenjin dawk li huma qalbhom safja f'qalbhom għax huma jaraw l-Alla. Ħenjin dawk li jġibu l-paċi għax huma jissejħu li Alla. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa għaliex tagħhom hija s-saltna ta' smewit. U bħalissa qegħdin nirriflettu fuq dan id-diskors ta' Ġesu, diskors li qalu minn fuq dik l-għolja u għatalim ta' Ġesu, edna li huwa irtikun għalina il-lifestyle tal-ħajja tagħna tan-nisrani u għalhekk aħna l-koll imħeġġin u mistidnin sabiex nagħmlu din l-esperjenza. Nagħmlu din l-esperjenza għall-muntanja fejn Ġesu qed jistidinna biex nilqgħu dan it-talim. Dan it-talim li qed jagħtulna minn qalbu ir-Redentur tagħna. U għalhekk ħuti kemm importanti fil-ħajja tagħna li narfu li aħna għandna bżonn lil Ġesu, li mingħajru ma nistgħu nagħmlu xejn. U jekk forsi inti qed tismana llum l-ewwel darba, forsi inti laqtek xi ħaġa jew forsi li dan il-mument qed tagħmel riflessjoni, aqbad il-kelma tal-Alla f'idejk ħin. Hu l-Vanġelu f'idejk ħalli tkun tista' issir taf minnu dan Ġesu. Ħalli tesperjenza l-imħabba kbira u infinita li għandu Ġesu għal kull persuna. Mhux għal kull min jemmen biss, għal kulħadd, għal Ġesu u għar-Redentur tal-umanità kollha. U għalhekk hu jew nkomplu mixjin pass pass nimmeditaw fuq din il-kelma ta' Ġesu li mhix mifruda minn Ġesu, anzi Ġesu għedna huwa it-talim tiegħu stess. Ħenjin dawk li huma qalb safja f'qalbhom għax huma jaraw l-Alla. Hu din hija l-istedina li qed jagħmilna Ġesu biex inkunu safja fil-qalb tagħna. U għalhekk nikkwota hawnhekk mill-ktieb tal-Proverbji, kapitlu 4, versi 20. Ħares il-qalbek bir-reqqa kollha. Kemm importanti ħuti inħarsu lejn qalbna bir-reqqa kollha u nkunu attenti. Xejn minn dak li hu imtappan bil-falsità m'għandu valur quddiem il-mulej. Għaliex il-mulej jara fil-verità, jara fil-qalb sinċira u l-qalb niedma. Anzi, l-awtur tal-Ktieb tal-Erf jgħidilna u jaħrab minn quddiem il-qerq
u jwarrab minn fejn hemm ħsibijiet bla sens. Mela ejjew ħut il-eżis, ejjew aħna nerġgħu mill-ġdid narfu kemm importanti li aħna nkunu safja f'qalbna. Għaliex hemmhekk verament fil-qalb issir ir-relazzjoni ma' Ġesu. Din il-qalb li tmiss mal-qalb tiegħu u hemmhekk issir l-esperjenza ta' Ġesu, l-esperjenza tar-Redentur tagħna. Meta l-qalb tħobb lill-Alla u lill-proxmu ħut il-eżis, meta hija intenzjoni vera mhux tattaparsi, għaliex sfortunatament bekk kultant aħna ma nkunux ta' xhieda għaliex inkunu qegħdin ngħixu ħajja doppja. Quddiem in-nies ngħixu mod, imma fil-ħajja personali tagħna mbagħad nagħmlu li rridu u nagħmlu kif jidrilna aħna, jew nażlu dak li jaqbel lilna. U għalhekk meta l-qalb tħobb lill-Alla u l-proxmu bil-verità, b'intenzjoni vera tajba, mhux bitpaċpiċ fil-vojt u b'ħafna paroli żejjed, imma hemmhekk issir l-esperjenza tal-Alla. Hemmhekk inkunu qegħdin ngħixu vera din il-beatitudni. Allura dik il-qalb hija safja li kollha din l-intenzjoni safja li tħobb lill-Alla u lill-proxmu. U din tista' tara lill-Alla. Hekk jgħidilna Ġesu fil-beatitudni. L-istadina ta' Ġesu ħuti eżis hija dik li nżommu l-qalbna safja. Inħallu nkunu l-bot minn kull teba ta' dnub. Imma li nkunu fil-preżenza tiegħu. Għaliex nafu meta hemm il-preżenza tiegħu hemm u vera hemm l-għajnuna tiegħu, hemm ukoll il-protezzjoni tiegħu, ukoll hemm l-imħabba tiegħu. Għaliex kienu l-ewwel li ħabna, u allura ħuti aħna nirċievu minn din l-imħabba infinita tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Importanti li nżommu qalbna safja minn dak kollu li jtappa l-imħabba. Naħarbu l-okkażjoni li twassalna dnub, kien jgħidilna San George Preka. Beatitudni oħra, ħenjin dawk li jġibu l-paċi għax huma jissejħu li Alla. Kemm għandna bżonn nieħdu lezzjoni fuq dil beatitudni, ħuti. Aħna rridu nkunu l-bennejja tal-paċi kif kien bennej tal-paċi Ġesu. Ma ninsewx li anke Ġesu huwa l-pont li jaqgħad lilna mal-Missier. Kull meta mmorru kontra il-kelma tiegħu, kull meta mmorru kontra l-Missier, Ġesu huwa dak li jerġa' jaqgħadna mill-ġdid għax huwa l-medjatur, l-uniku medjatur, il-pont bejna u bejn il-Missier Alla. U għalhekk ħuti l-eżis kemm importanti li nkunu bennejja tal-paċi. Ġesu kellu qalbu mimlija imħabba, mimlija paċi, mimlija serenità, mimlija slim. U allura kull min imiss miegħu jirċievi din il-paċi f'qalbu, jirċievi l-fejqan, jirċievi l-paċi, jirċievi slim. U dan hu mbagħad għaliex aħna misteru sħiħ nikkontemplaw mhux il-passjoni u l-mewt biss ta' Ġesu, imma il-qawmien ta' Ġesu u l-ewwel tislima li jagħti, islim għalikom, il-paċi magħkom. Din hija x-xalom li qed jagħtina Ġesu illum. U allura kull min imiss ma' Ġesu, kull min isir jaf il-Ġesu u jimitaħ, kull min jagħmel l-esperjenza miegħu jimtela b'din il-paċi, jimtela b'din il-barka speċjali ġejja minnu. Imma mill-ewwel li ġie f'moħħna ħuti f'din il-beatitudni sitwazzjoni diffiċli naraw fid-dinja. Għandna wis min joħloq inkwiet. Għandna wis min jipprova joħloq inkwiet fil-posti differenti tad-dinja, tant gwerer, tant ġlied, tant litikazzjonijiet. U allura jekk inħarsu lejn id-dinja naraw anka f'dan iż-żmien min għadu għaddej bi gwerra u l-Papa Franġisku talab biex fis-Sirja għall-inqas tieqa fil-gwerra. Fil-familji tagħna wkoll għandna tant firdiet. Ejjew nitolbu lil Ġesu iferrex fuqna, jifrex fuqna ix-xalom tiegħu, il-paċi tiegħu. Anka f'dan iż-żmien li forsi qegħdin
fl-istess dar, maħniex imdorrin noqogħdu daqstant ħin tant flimkien. Ejjew ma nfittxux li nilletikaw imma nfittxu li nibnu. Qed nieħu gost ħafna familji, hemm min qed isajjar flimkien, hemm min qiegħed anke jgħin l-tfal fl-iskola, hemm min anke qed jagħmel affarijiet flimkien, kemm huma pożittivi ta' nħut il-eżis. Għalhekk inkunu bennejja tal-paċi. Ma nħallux li dan iż-żmien ikisser il-familji tagħna għax ix-xitan jagħmel festa bina. Għalhekk ir-relazzjonijiet ta' bejnietna nfittxu li fir-relazzjonijiet tagħna nkunu bennejja tal-paċi fil-komunitajiet tagħna. Il-gruppi tal-parroċċi tagħna issa qegħdin ftit tal-kwiet, qegħdin kwieti, jalla nerġgħu nirriflettu mill-ġdid sabiex nixorbu mill-paċi ta' Kristu, sabiex din ix-xalom ta' Kristu tinżel fil-qalb tagħna, din il-paċi ta' Kristu. U fil-gruppi tagħna, fil-parroċċi tagħna, nevitaw il-piki, nevitaw id-disgwit. U nagħmlu dak li qed jgħidilna hu. Jiġifieri dik li nkunu bennejja tal-paċi. U tjanka lejra li tkisser il-paċi, tkisser il-persuna lejra, tkisser il-persuna l-oħra u tkisser il-komunità. Mhux faċli nkunu bennejja tal-paċi. Per eżempju, ma nħalli l-ħadd barra. Imma ninkludi lil dawk li mhux bħali, mhux tal-istess kulur, mhux tal-istess razza, persuni diffiċli, persuni wkoll li huma komplikati. Din il-bettitudni hu titejna sabiex verament narfu li aħna nkunu bennejja strumenti tal-paċi. Dik li għedinna San Franġisk, mulej għamminni strument tal-paċi tiegħek. Aħna rridu nkunu strumenti fidej il-mulej tal-paċi fil-komunitajiet tagħna. U għalhekk din il-bettitudni sabiex ngħixuha kif kien jgħixha bil-mod sħiħ Ġesu, trid il-moħħ u l-qalb miftuħin tas-sew. Il-moħħ u l-qalb irdu jkunu miftuħin tas-sew u għalhekk li tibni l-paċi hija arti. Li tibni l-paċi titlob serenità, kreattività, sensibilità u ħila. Bettitudni oħra hija ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa għaliex tagħhom hija s-saltna tas-smewwiet. Ġesu stess jgħidilna ħuti li f'din il-mixja tal-ħajja spiritwali irridu morru kontra l-kurrent. Kultant nindunaw li min jimxi ġust, sew u onest iħossu persegwitat. Ftit żmien ilu ntqajt ma' persuna għaliex fuq il-post tax-xogħol kif jibda jrott is-salib, hemm min jagħmillu ħajtu miżerja. U għalhekk aħna qegħdin nimxu kontra l-kurrent. Bħal dak li kieku qiegħed jagħmel xi ħaġa ħażina. U għalhekk ħuti biex ngħixu l-Vanġelu ma nistgħux noqogħdu nistennew li kulħadd ta' madwarna jkunu favorina. Imma aħna imsejħin li ngħixu fil-konkret, allura nistgħu nistemaw u jkollna ħoss differenti minn ħadd ieħor. Għax ħafna drabi jiġrilna bil-kontra. U ġvera l-ambizzjoni tal-poter u l-inċertezzi tad-dinja huma kollha kontrina. Imma ma rridux naqtaw qalbna għax nafu li Ġesu huwa magħna sal-aħħar. Is-salib ħuti li jiġi fuq kulħadd u jrid jarfaw kulħadd. Fuq kollox it-taħbit, it-tiġrib li aħna ngħaddu minnhom fil-ħajja tagħna biex nistgħu ngħixu il-kmandament tal-imħabba, il-kmandament il-patt il-ġdid u l-mixja tal-ġustizzja tagħna u għajn ta' maturazzjoni u anka ta' tqaddis li jiena inkun qaddis bħalma Ġesu r-Redentur tagħna u qaddis. Il-ktib tal-Atti tal-Apostli rrakkonta b'insistenza li l-Apostli u d-dixxipli kienu jgawdu is-simpatija tal-poplu kollu. Imma minn barra minn hekk kien hemm min qed jipprova jfittixhom biex jippersegwithom u qed kien hemm ukoll min irid ineħħihom. Kien hemm inneħħilhom il-ħajja tagħhom u nafu x'ġara fil-ħajja tal-ewwel komunità. U għalhekk ħut il-eżis aħna ma nix naqtaw qalbna, għandna nkomplu ngħixu
fil-prattika il-kelma tal-Alla. Ġesu jgħidilna li konna l-ferħ aħna meta immorru kontra il-kurrent, meta mmorru kontra l-ħażin, meta mmorru kontra dak li qed tipprova tippromuov fid-dinja li aħna nkunu relattivi. Imma Ġesu jridna li nkunu maqudin flimkien f'komunità ħalli hemmhekk verament isir il-ġid. U allura ħuti, ejjew nagħmlu kuraġġ, ejjew ma naqtawx qalbna, ejjew f'din il-mixja anka kontra l-kurrent ma nibżawx għax nafu f'min hemm minna aħna, nafu f'min qed nemmnu, nagħmlu kuraġġ għaliex niftakru li Ġesu huwa tant viċin tagħna. Forsi wieħed ħaseb li insejt beatitudni barra, ħallejt waħda barra, ma ħallejt apposta biex nagħlaq biha llum. Ħenjin li mnikta għax huma jkunu mfarġa. Din il-beatitudni tfakkarni ħafna f'dak li jgħid l-Apostlu missierna San Pawl. Ifirħu ma' min jifraħ u ibku ma' min jibki. Kultant ħuti għażiż naħlu ħafna enerġiji aħna nippreparaw naħarbu sitwazzjonijiet fejn niġu biċċ ma' tbatija. U naħsbu li jkun possibbli jekk naħarbu r-realtà. Meta nafu li qatt ma nistgħu aħna naħarbu s-salib u n-nikett tal-ġurnata ta' kuljum aħna. Mill-ħajja ta' Ġesu, mal-ħajja ta' Ġesu, kien hemm persuna importanti. Kien hemm persuna oħra li jaċed mod sħiħ din il-beatitudni. U din hija Marija Santissima. Wifqa kienet imbikkija. Tara li l-bina mġarraf fit-tbatija. Marija hija l-ewwel dixxiplu ta' Ġesu, dik li rabbietu, dik li ħabbitu u tagħtu l-imħabba kollha tagħha. Imma dik li ratu jbati, dik li batit miegħu. Ġdu lur, min jaf sofferenza ħuti Jeżis, ħasset l-om tagħna Marija quddiem dik it-traċedja, tara l-bina jiġi disprezzat. U allura bekk hija mnikta Marija. Imma fin-nikett tagħha fil-film The Passion of the Christ ħareġ tant qawwi u ċar f'dik il-viżjoni ta' dik is-soru Catherine Emmerich fejn Marija hija dik fin-nikett tagħha tikkonsola l-oħrajn. Dan bina li kien fqir fl-ispirtu, dan bina li kien qalbu ħelwa, dan bina mġarrab li kellu tant il-ġuħulaċ għall-ġustizzja, dak li kien jallem fuq il-ħniena, dak ta' qalbu li kienet dejjem safja, li kien bennejt tal-paċi, imma kien perseguitat minħabba s-sewwa. Sofferenza ħuti ġarbet din il-mara. Xniket u qalb muġuha. U nimmaġinatejt bejna u bejn ruħa, imma ibni mhux ġi tagħmel għalfejn dan kollu. Ibni mhux ta' dak id-dawl l-lomja li fejja il-morda li salva l-bnedmin kollha għalfejn kellu jgħaddi minn dan kollha. U quddiem Ġesu Redentur tagħna quddiem Marija Addolorata nitalmu xi tfisser tkun imnikket. Ġesu imnikket għad-dnub tagħna. Illum ħut il-eżis, refa l-pis kollu fuqhom, u għalhekk ma nibżawx illum, impoġġu dnub tagħna, ħalli nissaffew, ħalli nerġgħu nibdew mill-ġdid, taqta' qalbek qatt, imma ibqa' għafda fil-mulej Ġesu. U allura ħuti nixtieq li anka intemm dan l-ftit ħin li kelli magħkom tul din il-ġimgħa b'riflessjoni li għamel San George Preka fuq il-Madonna. U jgħidilna hekk, Marija ħabbet u tħobb il-bnedmin għal bosta raġunijiet. Iżda b'mod speċjali għaliex l-iben tagħha xerred demmu għas-salvazzjoni tagħhom mit-telfin ta' dejjem. Hija tikkonsidra l-bnedmin li huma kienu l-kawża kbira tad-dinjità tagħha, dik ta' Alla. Hija tħobb lill-bnedmin għax femet kemm Alla ħabbhom u li tom l-istess iben tiegħu permezz tagħha sabiex iqedhom fil-ħajja ta' dejjem miegħu. Marija sabet grazzja quddiem Alla ħut il-eżis u minn din il-grazzja sabu l-kawża tal-ferħ tagħhom il-bnedmin kollha. Nixtieq ħafna nirringrazzjakom tal-attenzjoni tagħkom u nixtieq nirringrazzja wkoll
fissem anka il-poplu tal-Isla, l-Fader Stefan li kien magħna, nixtieq insejjaħlu fissem anka l-poplu tal-Isla, aħna ħanatuh tifkira ċkejkna ta' Ġesu Redentur, ħalli jibqa' jiftakar anka fis-servizz li ta' fissem il-Knisja f'Malta, fissem l-Arċidjoċesi tagħna, jibqa' jiftakar dan il-mument ukoll li tant huwa mħabbat u għalhekk aħna nirrikonoxxu dak kollu li jagħmel. Nirringrazzjawh, nitolbu għalih u nitolbu għad-dinja kollha.